xandru tanta sema. Kodba maqazza nisimaw kelli min allu fiskid il-kelma tijek tkun id-daw tikeċċid l-ami. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar, ġurnata għażiża, sejrin nagħmlu l-quddiesa tad-demm għażiż ta' Kristu. Mulej inti fdejtna b'demmek minn kull tribu u lsien, minn kull poplu u ġens u għamiltna saltna għal Alla tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti r-raj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin Toni u Marja ta' Bone. O Alla, inti fdejt il-bnedmin kollha bid-demm għażiż ta' ibnek il-waħdini. Wettaq fina dan il-għamil tal-ħnina tiegħek u għamel li dejjem infakru kif jixraq il-misteru tas-salvazzjoni tagħna biex jistħaqilna l-frott tiegħu fis-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Sara laħqet l-umur ta' 127 sena. Dawn kienu snin ta' ħajjet Sara u mietet Sara f'Kirjat Arba li hi Hebron fl-art ta' Kanan. Abraham daħal jagħmel il-vistu għal Sara u jibkija. Imbagħad Abraham qam minn quddiem il-mejta u mar ikellem lill-ulied Ħett u qalilhom: Jien qiegħed ngħix magħkom ta' barrani u frustier. Għatuni li kolli qabar magħkom u nidfen il-mejta tiegħi minn qudiemi. Wara dan imbagħad Abraham difen lil Sara martu fl-ar tal-għalqa ta' Makfela bis-swit Mamri li hi Hebron fl-art ta' Kanan. Abraham kien xieħ u mdaħħal fi żmien u l-mulej kien birku f'kollox. U Abraham qal lill-qaddej tiegħu li xjaħ f'daru li kien joħodlu ħsieb ta' kull ma kellu. Għamel idek taħt kuxtejja u nġalek taħlifli bil-mulej Alla tas-sema u l-art li ma tieħux mara għal ibni mill-bniet tal-Kananin li jien qiegħed nammar f'nofshom, imma tmur farti u għand niesi u ħu minn hemm mara għal ibni Iżak. U l-qaddej wieġbu: U jekk il-mara ma tkunx trid tiġi miegħi f'din l-art, ikolli nerġa' nieħu lill-ibnek fl-art li minnha jien tħriġt. U Abraham wieġbu: Qis li ma tieħux lill-ibni hemmhekk, il-mulej Alla ta' smewiet li ħadni minn dar missieri u minn art walidi u li kellimni u ħalifli u qalli lil nislek nagħti din l-art. Dan jibgħat l-anġlu tiegħi quddiemek u int tieħu mara għal ibni minn hemm. U jekk il-mara ma tkunx trid tiġi miegħek, int tkun maħlul minn din il-ħalfa tiegħi. Biss lill-ibni taħdux hemmhekk. Wara ħafna żmien Iżak kien mar bir Laħaj-Roj għax kien joqgħod fl-art tan-Negeb. U Iżak kien ħareġ jistrieħ fir-raba għal ħabta ta' filgħaxija
u rafa' għajnejh u ħares u ra l-ġmla resqin. U Rebekka rafet għajnejha u rat lill-Iżak u niżlet minn fuq il-ġemel u qalet lill-qaddej: Minu dak ir-raġel li ġej fir-raba jiltaqa' magħna? U weġiba l-qaddej: dak Sidi. U qabdet l-istar u tgħattiet bih. U l-qaddej qal lill-Iżak kull ma kien għamel. U Iżak daħħala fil-għarix ta' Sara ummu u ħa lil Rebekka u saret martu u ħabba. U hekk tfarraġ Iżak wara il-mewt ta' ummu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħar lill-mulej għaxu tajjeb. Roddu ħar lill-mulej għaxu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Min jista' jsemmi l-emejja l-kbar tal-mulej jew isemma t-tifħir tiegħu kollu. Roddu ħar lill-mulej għaxu tajjeb. Ħieni min jimxi bid-dritt, min jagħmel dejjem is-sewwa. Ftakar fija mulej f'imħabbtek għall poplu tiegħek. Roddu ħar lill-mulej għaxu tajjeb. Aħseb fija bis-salvazzjoni tiegħek biex nara il-ġid tal-mażulin tiegħek, biex nifraħ għal ferħ ta' ġensek u niftaħar mal-poplu ta' wirtek. Roddu ħar lill-mulej għaxu tajjeb. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja għandi jintom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn u jien nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Arem l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ra wieħed bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi li kien jismu Mattew. Ejja warajja, qallu Ġesu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif qatandu għall-mejda ġew bosta pubblikani u midinbin u għaddu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. Meta raw dan il-Fariżej qalu lid-dixxipli: għaliex jikol mal-pubblikani u l-midinbin li ma'allem tagħkom? U Ġesu semagħhom u qalilhom: it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom, iżda l-morda. Mela morru talmu xi ġifieri ħniena rrid u mhux sakrifiċċju, għax mhux lill-ġusti biss ġejt insejjaħ, iżda lill-midinbin għall-indiema. Din hija l-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir. Mela eżis importanti ħafna fil-Vanġelu tal-Lurrajna lil Ġesu meta ġie biex jażel id-dixxipli ma marx fit-tempju jew fost l-orrif tal-liġi. Imma fis-silta tal-lum turina li minflok Ġesu mar fost il-midinbin u għażel lil Mattew li kien pubblikan jiġbor it-taxxi għar-Ruma u allura kien persuna li meqjusa midinba fajnejn il-kumplament tal-poplu. Ħuti huma dawna il-persuni li l-aktar ħassew il-bżonn ta' Ġesu li juri lilu nnifsu illum bħala it-tabib li għandhom bżonn il-morda. Issa eżis aħna nistgħu nkunu morda spiritwalment u nkunu morda materjalment. Kull kif li l-mulej Ġesu għandna bżonnu. U dan jgħiduha stess għalinna espressament fil-Vanġelu: mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. L-ħwejjeġ kbar u lanqas ħwejjeġ żgħar. Imma jista' jkun il-bniedem superf diffiċli biex jinżel għall-kub tagħh quddiem Alla. U dan huwa il-gwaj li jista' jkollu l-bniedem li jgħid u jaħseb
li m'għandu bżonn ħadd u li laqqas għandu bżonnu. Imma l-bniedem jiżbalja meta jirraġunek. Għaliex? Għaliex il-bniedem veru li huwa fraġli u debboli, imma inti meta li tibqa' fl-iżbal u tkompli fl-iżbal hija supervja. U allura rridu noqogħdu attenti minn dan l-ingann tax-xitan. Naħsbu li aħna m'għandniex bżonn lil Ġesu u forsi naħsbu li nistgħu ngħixu ħajjitna mingħajru. Ma nistgħux ngħixu ħajjitna mingħajru. Għaliex dak Ġesu irrid jinżel fil-qalb tal-bniedem, anke fl-iktar bniedem miżerabbli. Ġesu jfittex il-midneb u min mhux midneb. Il-kol kemm aħna hawnhekk ġejnaw fil-Knisja, aħna l-kol midinbin. Il-kol għandna x'nitolbu lil Mulej biex jaħfrilna. Għaliex? Għax fraġli aħna. U mħabba l-fraġilità Ġesu jgħadirna, jaħfrilna u jwedna li jtina l-paċi tiegħu. Issa aħna rridu nersqu lejh li timxu wara Kristu mhux bil-fors. Inti fil-libertà. Il-Mulej Ġesu jħalli kulħadd fil-libertà. Għażel li trid. Kun għaf Ġesu xi rid u d-dinja xi trid. Issa jekk nażel il-Ġesu nkun għażilt is-sewwa. Ma jekk jien għażilt l-ħwejjeġ tad-dinja ifisser li jiena imbiet minnu. U meta nkun imbiet minnu, x'nista' nagħmel tajjeb? Nagħmel kollox ħażin. U allura dan nitolbuh il-Ġesu dal-għodu, Mulej Ġesu, fil-ġrieħi tal-ħajja tiegħi kun int it-tabib li tfejjaqni. Kull wieħed waħda minna għandna bżonn it-tabib tas-sema. Sew fl-affarijiet spiritwali tar-ruħ, forsi birda, forsi indifferenti, forsi maħniex imħeġġin, u anke fl-affarijiet tal-ġisem. Eżis hawnhekk jiġu ħafna u ħafna nies u taħseb li forsi biex xawt minnu ma jkunux jemnu, imma meta il-Mulej forsi jibatilhom xi salib, imbagħad jersqu lejh biex jitolbuh ħniena u jitolbuh maħfra. Għalhekk eżis mela nżommu f'moħħna din. Mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Nħoss il-bżonn li Kristu għandi bżonnu mhux f'din is-sija li niġi hawnhekk il-Knisja, kull sekonda li tgħaddi minn fuqi. Għaliex? Għax hu jagħti l-qawwa id-demm fil-vini tiegħi biex inkun nista' ngħix u qalbi tħabbat. Altrimenti jiena mingħajru nkun miexi fid-dlam bil-wieqfa. Mulej Ġesu li jħobb il-bniedem bimħabba bla qis fil-ħnina kbira tiegħu jaħfrilna u jġeddidna permezz tiegħu induru lejn Alla l-Missier u nitolbuh jkollu ħnina minna. Għalhekk ngħidu Mulej ħniena għas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Kristu juru ħniena mal-midinbin u jmorru jfittxu lin-naċ il-mitlufa nitolbu. Għal min jiskandalizza ruħu mit-tieba u l-maħfra ta' Alla biex jirbaħ is-supervja tiegħu bl-imħabba nitolbu. Għal dawk li jħossu mbeżza mit-toqol ta' dnubietom biex isibu fiduċja fil-Mulej Ġesu li ħareġ rebbieħ fuq id-dnub nitolbu. Għalina sabiex niskopru dejjem iżjed l-imħabba bla tarf li tistabar u tħenn nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla, il-kelma tiegħek tagħmel fina ħafna frott u tnaddaf lil qalbna minn kull ħtija. Sabiex ma ibnek Ġesu Kristu Sidna nagħtu glorja lilek li flimkien mal-Ispiritu Santu tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jissir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li mulej meħżunieti, widnuk tiegħi nefħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej jinqedu l-offerti tagħna quddiem il-kobor tiegħek bla qis u f'dawn il-misteri qaddisa nersqu lejn Ġesu il-medjatur tal-patt il-ġdid u nġeddu is-sagrifiċċju ta' demmu imraxxax għas-salvazzjoni tagħna u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sakrifiċċju li jibqa' u kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittima għas-salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu issagrifikat għalina, aħna nintlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu meħtijietna. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda qaddis, qaddis li Alla tal-eżerċiti, smewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nabilak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal-id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan u l-misteru tal-fidi u l-mulej u waqam min bejn l-imwitax u l-mulej kull irkoppa temil kull il-sin jistqal Ġesu hu il-mulej. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem u wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Toni u Marja Tabone li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rbeħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub mimħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħħi d-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin.
żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li għalinna, jienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħennien dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. If tu
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbirek Alla Franġu l-qaddisin kollha tiegħu. Nitolbu. Mulej inti saħħaħtna bl-ikel u x-xorb tas-salvazzjoni tagħna, għamli dejjem innatfu ruħna bid-demm tas-Salvatur tagħna u li dan id-demm isir fina għajn li tnixxi ilma li jasal sal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru li l-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.